niftakar kien ġi Professor Bernard, dak iż-żmien kien Dr. Bernard li kien għadu kemm laħaq bħala kap tad-Dipartiment tal-Malti. Kienet tinkwetaħ is-sitwazzjoni li l-għaqda tal-Malti ma kienitx tiffunzjona. Kienet ilha minn għalija wieqfa għal xi 4 snin. Kien qalli illi jixtieq jagħmel kumitat ad interim biex jarġa' jistartja u jagħti l-ħajja l-għaqda. Kont għatlu illi mħabbad ħafna kont għaddej bil-masters dak iż-żmien. Għalli lele għalli nkunu kumitat tajjeb, għalli kemm nistartjawha, għalli tarġa' tieħu l-ħajja kif kien xtaqar Użar Briffa u Giuseppe Bonnici. Għatlu mela jispiċċa il-masters, għatlu u għarġa avviċinani. Ma nesix. U avviċina lili, avviċajna komitat ad interim, niftakar konna jiena, li Ellul, Morris Zammit Marmaran, Dwayne Ellul, Morris Mifsud Bonnici, Dr. Bernard Mikallef, Stephen Bezzina, ma nafx xit ninsa lil xi ħadd ieħor. Bdejna mbagħad intqajna l-ewwel darba u ovvjament trid jinħatar xi ħadd President. U donnu ħadd ma rieda ta' President u niddiskutu fl-ewwel laqgħa u fl-aħħar spiċċajt illi aċċettajt ħanajtek illi nkun il-President tal-għaqda wara 4 snin wieqfa. Ovvjament l-għaqda kont smajt biha, biss imbagħad kelli nagħmel daqsxejn ta' riċerka ħanara x'kienu l-mottivi ewlenin tal-għaqda tal-Malti Università. Nista' ngħid illi sibt kooperazzjoni kbira minn dak il-kumitat. U tlaqna bil-ħidma. Jiena magħmul li fejn inkun jekk ħanidħol għall-oġġett jew nidħol għal-ħsew jew ma nagħmel xejn noqgħod passiv. Kif għad sibt għajnuna kbira mill-kumitat u imbarkajna bosta proġetti. L-ewwel kien illi nduru dawra ma' min kien membru, jekk se jibqa' membru, nruħ li aħna għadna neżistu u nkabbru il-nies illi jitlu membri. Dika nista' naħseb illi hemmhekk għamilna suċċess għaliex bdejna nżidu. Punt ieħor illi għamilna kienet illi bdejna nieħdu sem fil-Freshers Week. Il-Freshers Week illi tagħmel l-Università, hemmhekk bdejna nħajru lill-istudenti, bdejna nuru illi aħna qegħdin hawnhekk, illi aħna neżistu u kelma ġib l-oħra bdejna nippruvaw nkunu blajnuna ta' żgħażagħ bħalma kienet li u blajnuna minn barra ta' Kita Zoppardi li ma kienx fil-kumitat imma kien jgħinna ħafna. Allura meta inti kanna etajiet differenti, kien hemm minnu ikbar minni, ma kien hemm minnu iżgħar minni. Għandek dik l-enerġija taż-żgħażagħ bdejna nippruvaw nkunu innovattivi għal dak iż-żmien. Jidhirli li kien fl-2012. Bdejna nipparteċipaw fil-Freshers Week, li tikber in-nies bdew jipparteċipaw u bdew jitlu membri. Għadna issa xi jmiss. Għana ewlieni kien Leħen il-Malti. Għamilta bħala main target ewlenija illi il-Leħen il-Malti jrid joħroġ. U tlaqna l-istess bis-sejħiet, il-proċess għadu tista' tgħid kif bdejna aħna dak iż-żmien għadu l-istess illum jinħatar kumitat, toħroġ is-sejħa u imbarkajna wkoll il-Leħen il-Malti illi kien ilu wieqaf għal 4 snin u ma kienx joħroġ fuq bażi regolari. Dorna wkoll kif nistgħu nagħmlu affarijiet ġodda. Peress li kelli ċerti ħbieb ġejjin minn setturi oħra, bdejna norganizzaw u ndaħlu fondi il-Jum Ewropew tal-Lingwi bis-saħħa ta' Brian Boħaġar li kont kellimt miegħu u rejt ix-xewqa tiegħu u beda jaddunna ċertu fondi u aħna nkunu bħala għaqda tal-Malti Università
norganizzaw din l-attivitajiet li waħda minnhom kienet saret ġewwa Tinja Point u l-ewwel waħda u l-oħra kienet saret ġewwa Bay Street. Imma ma konniex kontenti b'hekk biss, ridna noħolqu iżjed affarijiet. Kenna proġetti li kienu eżempju metamorfosi. Proġett sabeħ ħafna li spiċċa ġi ppubblikat bl-għajnuna ta' Kitu ta' Lien li ispirawna biex nagħmlu taħżiż li jidhirli li għadu għaddej sal-lum u kittiba li bdew fl-ewwel snin parteċipajt għadni niftakar li mill-ewwel darba li sar anki rqatt magħhom mal-parteċipanti meta konna minnieh ġewwa Marsa Xlokk. Illum għadu għaddej u parteċipanti minn dak li kienu fil-bidu illum għandhom huma persuni li għandhom ħakma tajba tal-Malti u għandhom kitbiet verament interessanti. Ridna iżjed, ma waqafniex hemm. Biss nista' ngħid illi il-fondi ta' dak iż-żmien għal-fondi illi tal-lajna illi kienu fi proġetti minix ngħid illi huma fondi fi flus kostanti, huma fondi fi proġett minn 4,000 f'sena waħda biss tal-lajnihom għal 40,000 bħala proġetti. Mbagħad bdejt nitkellem kien għadu kemm laħaq Mark Camilleri tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li huwa ħabib kbir tiegħi. Lejna nitkellmu kif li hu jista' jgħin lil-għaqda u jien nista' ngħin lilu fl-organizzazzjoni tiegħu. U għamilna żewġ affarijiet li wkoll għadhom għaddejjin sal-ġurnata tal-lum. Waħda minnhom kienet lil fira tal-Ktieb fuq il-kampus. Niftakar l-ewwel darba meta għamilniha torganizza tagħmel għax ovvjament kif tafu tajjeb dan tiddependi kollox mill-volontarjat. Mbagħad spiċċajna wkoll li ħadna stand ġol fira dak iż-żmien illum il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb biex nibdew nippromovu l-leħen il-Malti u xi kitbiet illi jkollhom l-għaqda. Barra minn hekk għax aħna ma nifqux. Spiċċajna li t-tnedija tal-leħen il-Malti intuwa l-importanza tagħha fil-Festival Nazzjonali tal-Ktieb. Hemm ħafna mhux waħda hemm. Ovvjament mbagħad wara li spiċċa l-Kumitat ad interim meta kellna konkurrenza daqshekk qawwija saret l-elezzjoni, jiena ġejt maħtur bħala President, biss sfortunatament ma stajtx inkompli s-sentejn wara sena kelli nieqaf għax l-impenji fix-xogħol tiegħi żdiedu ħafna u kif għadt fil-bidu jien bniedem ta' commitment u jekk nidħol għal oġġett jew nagħmlu sew jew ma nagħmlu xew. Ma nagħmel xejn. Ix-xogħol kien isejjaħ li fejn naħdem jiena biex ikolli karigi iktar importanti u rrid niffoka iktar fuq il-ħidma tiegħi. Biss waħda mill-memorji kienet meta spiċċajt dejjem newdem kont bil-plattini u plattini memorja u naħseb kienet ħaġa unanima bejn il-komitat kienu tawni platt ta' tifkira, ma mhux biss kienu tawni wkoll album ta' tifkiriet illi għadu għal-qalbi. Niftakar konna morna neħdu r-ritratti ftit qabel meta lħaqna l-1500 like fuq il-Facebook, nonfħu l-bżieża, nikdbu 1500 like, u ngħidu r-ritratti ġewwa Pintoworf. Daw kollha huma memorji sbieħ, memorja sabiħa kienet aħna narmaw il-loġistika għall-ewwel darba illi saret jum il-lingwi f'Tinje, għax hemmhekk bdejt nara li jiena għandi miegħi studenti biss u studenti mhumiex talit, jiena kelli xorti li versatili, fis-sens li għandi snajja u għandi xi ftit tal-livell akkademiku. Imma minn kien miegħi, meta għadni niftakar li jenna tela ġibli għajt l-missiera kitik it-takki ġabitom li filsa. Għattel inti tafx differenza bej takka u filsa u ma mbagħad joqogħdu l-ekwiti għax huma għadhom studenti żgħar niftakar il-Clifford
qiegħed jipprova tajtu roll dak il-ħin kollox maġġel qiegħed jipprova jaqta' biex f'daw it-takki issa kelli nagħmel xi ħaġa provizorju biex ma nibrox l-art. Allura sibt kartun minn dak il-ħin u tajtu l-mus għadni niftakar għatlu daw titqattaħħom biċċa biċċa. Mort nagħmel xi biex tgħix l-oħra u għadni naraħ jilab għatlu isma' kellimtu kif nafin. Għatlu hawnhekk muskola biss trid titċaqlaq daqsxejn u tagħmel dawk huma memorji ovvjament kellna l-ups and downs ukoll fil-kumitati imma naħseb li kollox ma kollox kien żmien sabiħ ħafna, jien tallimt ħafna, miż-żgħażagħ dejjem għandekx titgħallem dejjem. Tallimt ħafna, tallimt ukoll kif għandi nġib ruħi magħhom, tallimt ukoll nipprova nifhem ir-rowl importanti ta' President faqda daqshekk prestiġjuża. Diffikultà ewlenija kienet in-nuqqas ta' finanzi. Inti għandek tipprova tagħmel xi ħaġa, kif nafu kollox imiss mal-flus, il-relazzjonijiet pubbliċi kienu li kienu. Iktar u iktar meta ġol campus, ġol KSU, ma kenniex il-kamra. Llum, għall-grazzja t'Alla, bix-xogħol inwettaq mill-laqda din ġiet irrikonoxxuta u anki ittieħu wkoll il-premjijiet, imma l-ħadniex ħadna l-premjijiet fi żmieni, imma s-sena ta' wara li spiċċajt kienu bdew jieħdu l-ewwel Kokka Awards. Imma kienu żminijiet daqsxejn diffiċli, ġieli saret laqgħa barra. Ġieli saru laqgħat speċjalment tal-Bord tal-Leħen il-Malti u anki tal-Kumitat ġewwa l-Università f'ġonna oħra għax ma kienx ikollna kamra fejn iltaqgħu. Ġieli spiċċajna wkoll biex nieħdu ċerti deċiżjonijiet li ovvjament ma jkunux jiffurmaw parti li mill-kumitat kollu, jkun hemm speċi ta' board b'nies minn barra il-kumitat, nintaqgħu ġo xi ħanut biex nippruvaw inwettqu l-viżjoni tagħna. Dak naħseb li kienu l-iktar diffikultajiet. Imma kollox ma kollox inħoss li kienu sentej verament pożittivi. Fimni kollha gburi bihom għax meta twellidhom inti ħanajtek mhux twellidhom inti twellidhom il-kumitat taħt il-presidenza tiegħek. Jien naf il-fira tal-ktib fuq il-kampus ħlomna biha u għadha għaddejja. Meta tajt li il-Freshers Week ħlomna biha u għadha għaddejja. Meta ħlomna li mmorru il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktib, immorru fil-fira tal-ktib, ħlomna biha u għamilniha jum il-lingwi. Ma biss naħseb li l-iktar ħaġa li hija l-qalbi li arġajna startjajna Leħen il-Malti, ġo fih tilqa' kitba minn kull tip, minn kull età. Konna wkoll kellna kritika fl-ewwel wieħed illi ħriġna niftakar illi kellna kritika minn ċerti kittieba stabbiliti li l-bord ma kienx għażel. Għażilna letteratura iktar miftuħa u iktar moderna u ġejna wkoll kritikati li tnużaw ċerti kliem espliċitu fil-Leħen il-Malti. Maħna ridna ninqataw minn ġol fosta li kien fil-passat u ridna nuru propjament għal xiex ġi waqqaf. Leħen il-Malti kien ġi waqqaf biex jagħti leħen lill-kittiba li ma kellhomx leħen. Allura dak lan ħallejnieh u iva nħossni gburi jiddispjaċini li ma ċandi ċans nikteb kitba kreattiva biex nissottometti. Il-waħda li sottomettejt kienet deret jidilli ta' sentejn ilu eżatt. Imma xtaqt inkun iżjed, imma x-xogħol li għandi miju xi ħallini spazju biex inkun nikteb kitba kreattiva. Imma naħseb iva li kelli nażel f'dawk is-sentej inqis li l-istartjajna Leħen il-Malti huwa xi ħaġa tajba. Tadna ħafna u jiena kont f'kumitati, tista' tgħid kien kumitat trade unionistiku għaliex jiena kont president tal-Assoċjazzjoni tal-Protezzjoni Ċivili għal 14-il sena sħaħ. Mbagħad għamilt sentejn president tal-Għaqda tal-Malti. Orrajt, it-tnejn ta' president, it-tnejn inti qiegħed tmexxi viżjoni.
biss huma kompletament differenti. Wieħed titġielet jew ħanajdu hekk qiegħed titkellem biex iġġib id-drittijiet tal-ħaddiema, l-ieħor qiegħed hemm faqda tal-università, kumitat jinbidillek wara sentejn għax l-istudenti jinbidlu speċi safar tal-passa, ngħidilhom jiġu jagħmlu sentejn. Allura rrid noħloq speċi niċċa illi dinna l-għaqda tal-Malti mhux għas-sentejn biss qiegħda qed hemmhekk għal kull min jiġi l-università, anki jekk kont qabel ibqa' ipparteċipa fiha. U naħseb illi dika għalmitni kif nipprova nara iżjed il-livelli kollha tal-isfera. X'inti meta jiena llum għandha 50 sena. Bdejt nirrealizza li meta t-tifla li għandu 20 ittajt xieħ, ittajt għalija xieħ. Ġifieri issa qegħdin ngħidu ftit snin ilu. Ġifieri għalmitni l-għaqda tal-Malti li biż-żgħażagħ u dak kien fattur importanti ħafna li jiena bdejt l-università kbir. Jiena bdejt l-università kelli diġà mhux kważi kelli 40 sena. Allum meta bdejt nagħmilha ma' żgħażagħ ta' 18 għal dawk it-3 snin, bdejt nifhem iż-żgħażagħ, bdejt nifhem x'inhu Paċeville, għaliex iridu jmorru Paċeville, x'inhi d-dinja tat-teknoloġija, jiena fit-teknoloġija ma nifhem assolutament xejn u kien joqogħdu jgħidu li dan għadu ma daħalx iż-żejtun, dan għadu. Imma mbagħad dinha illi għandek iż-żgħażagħ miegħek. Kumitat kollu żgħażagħ, kumitat dik l-enerġija. Ngħid illi trid bħala president għandek rol daqsxejn differenti. Trid iżommilhom il-ħabel. Dak kien xogħli. Nħallihom joħorġu bl-idejat, nħallihom jgħidu l-idejat 99% kienu jkunu idejat tajbin, għal xogħli kien li nevalwa li huma l-iktar idejat illi jistgħu jkunu vijabbli u l-iktar li mhux ħajsiru u nżomm il-brejkijiet biex ma jitilqulix jiġri. Taqalmuni nkun iddixxiplinat fuq il-kumitat tiegħi stess, sforz ta' entużjażmu. Wara għaqda tal-Malti bħala mod volontarju ma milċejn iktar għaliex kif għadt huwa rol importanti fil-protezzjoni ċivili minn manager tal-relazzjonijiet pubbliċi u dik ukoll għalmitni l-għaqda tal-Malti illi sibta faċli biex mill-għaqda tal-Malti nintegra bħala communicator u public relation officer fih dan il-protezzjoni ċivili. Biss mbagħad minn manager spiċċajt deputat direttur u fi żmien qasir għax irreżenja il-kap li kien hemm qabli sirtu ukoll id-direttur tal-protezzjoni ċivili. U meta tkun direttur tal-protezzjoni ċivili ma tantx jifdallek ħin biex la tikteb u lanqas tagħmel volontarjat. Biss jiena qiegħed bil-25 sena servizz u jekk nirtira mis-servizz żgur illi nerġa' nagħmel xi ħaġa tal-volontarjat u nixtieq ħafna li nerġa' naqbad il-kitba kreattiva. Li nixtieq inselli għal kull min kien membru fil-kumitati tiegħi, ħanqajdlhom hekk tiegħi, nirringrazzja lil Dr. Bernard Mikallef tal-opportunità li tani li għalkemm dak iż-żmien kont qiegħed nirreżisti għal xi ftit ngħid li mnalla ħatta għaliex tatni esperjenza x'wara li għaddi żmien inti tevalwa tgħid dik kienet esperjenza sabiħa. Nirringrazzja wkoll lil kull min għeni dak iż-żmien biex inkunu nistgħu l-ħolma tal-għaqda timxi l-qudiem u ovvjament nirringrazzja l-kumitati ta' warajja u dawk li qed iridu jiġu biex jibqgħu iżommu dil-għaqda ħajja kif jistħoq.